Fl-ewwel intervista l-2016 fuq One Radio, il-Prim Ministru tkellem dwar lat ta' miżuri li daħlu fis-seħħ mill-bidu ta' din is-sena. Miżuri maħsuba biex dawk li jifilħu l-inqas fis-soċjetà iħossu aktar it-tkabbir ekonomiku. Il-Prim Ministru jiddeskrivi l-ewwel żieda fil-pensjonijiet f'25 sena bħala waħda mill-aktar miżuri importanti. Ma daħħa jkun l-ewwel pass u kien l-ewwel pass li meta ilhom dawn in-nies kwarta seklu minsijin għall-ewwel darba kien hawn gvern illi żied il-pensjonijiet u inkburi u ngħid li diħħa tkun biss l-ewwel żieda biex tkun l-unika żieda fil-pensjonijiet. Imma beħsieb li nkomplu naraw li kif tkun l-ekonomija tkompli tissaħħaħ il-pensjonanti nkomplu naħsbu fihom. Din mhux l-unika miżura li ħal gvernu li se tħalli aktar flus fil-but. Fost ħafna oħrajn hemm ukoll it-tnaqqis fl-income tax, iż-żieda fl-allowance għal membri tal-Forzi Armati, it-tnaqqis fit-taxxa għal extra duties li għamlu l-pulizija u it-tnaqqis fit-taxxa għal attivitajiet sportivi. Meta kien qed iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalista Jessica Sultana, il-Prim Ministru sejjaħ din is-sena bħala waħda importanti għall-implementazzjoni. Dan għax matula se jibda jidher aktar il-frott ta' deċiżjonijiet meħuda fl-aħħar sentejn. Irid jingħata bidu għal proġetti bħal tal-Maritime Hub u se jkompli l-proċess biex il-proġett tal-White Rocks ukoll jibda jingħata l-ħajja. Dawn huma biss uħud mill-eżempji qed insemmi biex ngħid li daħħa joħolqu postijiet tax-xogħol ġodda. Allura dak li irnexxilna noħolqu fl-ewwel sentejn u nofs kien minħabba il-mod ta' kif tajna stimolu l-ekonomija permezz fost oħrajn ta' tnaqqis tal-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Hemm ukoll riformi oħra importanti bħal dik maħsuba l-Air Malta. Riforma meħtieġa biex il-kumpanija tiqpa' tgħix u tikkompeti fir-realtajiet tal-lum. Filwaqt li l-bidliet fil-qasam tas-saħħa ma jaqtaw xejn. Hawn nirrefera għal proġett ta' 200 miljun euro li tant kritika l-kap tal-Oppożizzjoni. Proġett bi sħubija mal-privat li għażel il-deputat tal-Partit Nazzjonalista biex imexxi l-isptar tal-kardjoloġija. Tama li issa li l-involviment tal-professur Fenek ġi magħruf pubblikament, nittama li l-oppożizzjoni tbiddel il-pożizzjoni tagħha u tkun favur dan il-proġett u mhux tkompli tkun negattiva kif inhu negattiv il-kap tal-Oppożizzjoni b'mod kontinwu dwar il-proġett ta' kif ħankun qegħdin intejbu b'mod drastiku mill-ġdid il-qasam tas-saħħa fil-pajjiż.